Mux biss il-pubbliku in ġenerali li ma jafx x'inhu għaddej fil-kwistjoni ta' Vitals Global Healthcare u trasferiment ta' tliet sptarijiet pubbliċi. Jidher li anki ħaddiema u membri tal-management ta' VGH tħallew kompletament fidla. Il-gazzetta l-lum żvelat li l-ġimgħa li għaddiet, it-tim li kienet jħossib l-informatika ħallew iċwievet mal-ħaddiema tal-VGH u qabdu u telqu minn Malta. Is-sistema tal-informatika kienet fdata fidejn tim ta' nazzjonalità indjana u kollox indika li dawn abbandunaw il-proġett. Lillum tirrapporta li l-ħaddiema ta' Vitals ma kienux informati jekk dan it-tim hux se jirritorna jew le. Il-gazzetta rrapportat ukoll li minn barra l-ħaddiema tal-IT anki l-kuntratturi responsabbli mill-kostruzzjoni tal-Iskola Medika Bartz f'Għawdex ħallew iċ-ċwievet fl-uffiċċju u waqfu jaħdmu. Sorsi li tkellmu mal-illum ikkonfermaw li l-kuntratturi ma kienux qed jitħallsu tax-xogħol li kienu qed jagħmlu u għal daqstant telqu minn fuq il-post. Il-kostruzzjoni kienet qed titmexxa minn kumpanija indjana li mbagħad qabdet kuntratturi Malti bħala subcontractors. Il-gazzetta mbagħad qed numru ta' mistoqsijiet lill-Uffiċċju tal-Prim Ministru dwar din is-sitwazzjoni kif ukoll il-Ministru tas-Saħħa Chris Fearn u l-Ministru tas-Saħħa ta' dak iż-żmien Konrad Mizzi li kien iffirma l-kuntratt mal-VGH f'isem il-Gvern. Sa issa, il-gazzetta ma natat l-ebda tweġiba.